Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Intikom merħba u nilqakom għal podcast ieħor. Grazzi tal-kummenti sbieħ li qegħdin taddunna. Infakkarkom tistgħu tagħmlu kuntatt magħna permezz tal-WhatsApp fuq 9812 76 biċ-ċans li tirbħu diversi rigali fosthom voucher ta' €50 grazzi għal Mercanti Restaurant li jinsab fis-suq tal-Belt. Illum forsi ftit differenti aktar se jkollna dal-ħin li ġej dawn il-35 minuta informattivi imma interessanti u tajjeb li segwuhom tkunu tafu minn hawn ftit ieħor b'għaw. Mela, l-lum se nkunu qegħdin nitkellmu fuq logħob responsabbli. Anke f'din diskussjoni se nkunu qegħdin nagħmlu ħadd ma ħajdilkom isma' tilab, imma meta tilab kun responsabbli. U biex nitkellmu miegħi għandi lill-manager għall komunikazzjoni għall Fundazzjoni Logħob b'Responsabilità Kane Sajt. Insellimlek. Insellimlek, George, insellem it-tim kollu wara dan il-programm, insellem l-semmija u l-telespettaturi kollha. L-għonet nixtieq ngħidlek grazzi li sibt il-ħin li tkun magħna l dawn il-35 minuta li ġejjin għaliex ħassejna li tajjeb li waslu il-messaġġ u naħseb kif għad jien f'dan il-programm jew anke meta tidher inti fuq it-televiżjoni qatt ma twassal il-messaġġ isma' tilabux. Jien naf il-ħunet tal-logħob, gazinos, eċċetera għandhom jagħlqu, imma dejjem qed tgħid isma' meta tmur kun responsabbli ta' dak li tkun qed tilab. Imma jiena xtaqt nibda naqra mill-bidu, forsi tgħidilna fiex tikkonsisti l-fundazzjoni. Iva, il-Fondazzjoni Logħob Responsabbli George isimha magħha tinqasam fit-tnejn. Għandek logħob, x'tip ta' logħob imma. Aħna qegħdin nitkellmu fuq logħob tal-azzard, aħna qegħdin nitkellmu fuq logħob tal-azzard online, qegħdin nitkellmu fuq logħob virtwali u qegħdin narfu lin-nies hemm barra kif qed tajjeb ħafna inti, George, li mhux qegħdin nitfgħu dellikraħ fuq is-settur lanqas xejn nafu bil-provi kemm is-settur tal-gaming hawn Malta jipprovdi dak l-impuls pożittiv, ekonomiku, finanzjarju, granted, imma irridu wkoll nisimgħu il-karba ta' dawk il-persuni li ikollhom bżonn is-support. George, jiġifieri irridu nkunu marfin fuq x'jiġifieri logħob tal-azzard, x'jiġifieri gaming, gambling, iGaming, irridu nkunu marfin. Imma irridu nkunu konxi u din il-fondazzjoni tipprovdi dan l-arfien, irridu nkunu konxi ta' għaliex u kif għandna nattwaw din l-attività tant popolari fostna il-Maltin, fostna l-Ewropej madwar id-dinja b'responsabilità. Importanti immens, irridu nattwaw din l-attività b'responsabilità u x'jiġifieri responsabilità. Responsabilità tfisser
kif dejjem nirrepeti fuq il-programmi li nattendi, responsabilta ta' kontrolli ta' flus u kontroll ta' ħin. Money management u time management. Allura il-persuna li id-delizzju tagħha huwa l-attività tal-lob tal-azzard taw ħafna. George, hemm barra il-lob tal-azzard huwa il-kelma bl-Ingliż hija ingrained in our culture, ġifieri parti mill-kultura tagħna tmur lura fl-istorja tagħna kważi għal żmien il-kavallieri u oltre, u fiha il-pożittiv imma rridu nkunu konxji wkoll ta' negattiv u ta' reperkussjonijiet jekk ma nimxux mal-linja ta' responsabilità. Il-Fondazzjoni Lob Responsabbli George ġiet imnedija nistgħu ngħidu fit-18 ta' Frar 2014 din is-sena aħna qegħdin nagħlqu l-10 sena anniversarju tagħna, 10 sena ta' tarif, 10 sena ta' għarfien, 10 sena ta' support u appoġġ fejn dak iż-żmien George biex nagħti daqsxejn ta' background kien hemm l-emendi dak iż-żmien ta' Lotteries and Other Games Act lat dwar lotteriji u l-lob oħrajn u hemmhekk sar konsensus bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra li ħassew il-bżonn dak iż-żmien li titnieda fondazzjoni li kemm jista' jkun tarraf u tissapportja lil min ikun għaddej minn problematiċi relatati ma' dan is-settur tant popolari. Dak iż-żmien il-fondazzjoni kienet infetħet permezz ta' segretarju parlamentari Dr. Edward Zammit Lewis u mill-Ministru Mary Louise Colleiro Preka nsellmilhom minn hawnhekk. Il-fondazzjoni għandha kawża ġusta fis-soċjetà hemm barra George u kif qegħdin ngħidu hija r-responsabilità mhux biss tal-fondazzjoni imma hija r-responsabilità tal-Istat, tad-diversi operaturi, tal-individwi per se u nsemmi minn hawnhekk lill-entità regolatorja il-Malta Gaming Authority, l-Awtorità Maltija għall-lob li flimkien niddiskutu, flimkien niddebattu, flimkien noħorġu bidejat biex l-ambjent li fih jintlab il-lob tal-azzard jekkux kazino, swali tat-tombla u inet tal-lob, jew inkella illum il-ġurnata bl-avvanzi teknoloġiċi online, l-ambjent irid ikun wieħed sigur u l-ġukatur irid ikun protett 100%. Meta jgħid li sikur ġifieri? Sigur mela inti U protett ukoll. U protett meta inti il-ġukatur jekk jiena ħanilab jiena rrid is-serħan tal-moħħ George li qed nilab f'ambjent fejn m'hemmx frodi ta' flus, li m'hemmx dbabis fil-lob għal gwadan għal gwadan ulterjuri u hemmhekk hemm kważi huwa mhux biss ta' benefiċċju għal ġukatur imma huwa ta' benefiċċju għall operatur ukoll li qed jipprovdi mhux biss lob ta' divertiment imma lob sigur u ta' serħan il-moħħ. L-operatur huwa obbligat bil-liċenzja George mal-Awtorità Maltija għall-lob li jipprovdi dawk li insejħulhom għodda ta' responsabilità. Fejn dawn permezz ta' dan l-għodda ta' responsabilità huwa qiegħed jassigura l-ambjent sigur. X'inhuma dawn l-għodda? Għodda bħal deposit limits, pereżempju, limitu tad depositu kemm inti titfa' flus, kemm inti qed tirriskja flus biex tilab. Transaction limits. Importanti li jkun hemm timeouts, breaks. Jiġifieri ħawaqfek ftit għaliex nibda nisma' ħafna nies, allura ġibni għal din il-mistoqsija. Jiġifieri jekk jiena mort ħansemmi gazino, jew ħanut tal-lob, u qed nilab fuq kaxxa u jiena tfajt 200 € u dil-kaxxa ma tatni xejn ma fetħitx.
U jiena qed nissuspetta li jisma' din il-kaxxa hija imbabsa. Ma nafx, irrid nagħmel rapport tidħlu intom, tidħol il-fondazzjoni, x'jiġri. Jista' jkolli dawn l-affarijiet jiġru li tant għalhekk responsabbli wieħed jilab li flok labt 100 labt 200. U qed nara kollox ikraħ u qed nara li anke dil-magna issa jisa kontra tiegħi. Ma nafx, imma jekk u da suspett u forsi minn hemm ħdejja qed jissuspetta l-istess affarijiet, x'wieħed għandu jagħmel? Għaxek ma ċinħos li sikur. Ekku. Il-liċenzja li tipprovdi l-awtorità Maltija għall-lob awtomatikament maqut magħha s-sigurtà. Allura, first and foremost, l-ewwel ħaġa li l-ġukatur irid jara li qiegħed jattwa l-attività jekk qed nitkellmu f'każino, jekk qed nitkellmu online taħt operatur li jipprovdi gaming online, l-importanti li fejn inkun qed nilab ikun liċenzjat. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa jekk jiena qed nilab ma' kumpanija online jew inkella ma' każino partikolari li jkunu liċenzjati u jiena għandi ilment, hemmhekk nista' mmur fuq l-awtorità Maltija għall-lob, il-Malta Gaming Authority, u nagħmel l-ilment tiegħi. Il-menti ikollhom ħafna, il-Malta Gaming Authority għandhom il-Players Protection Department fejn is their bread and butter, George. Jiġifieri dawn jilqgħu l-ilmenti tan-nies, jaraw x'ikun għaddej u iservu ta' intermedjarju bejn il-ġukatur u l-operatur. Importanti nerġa' ngħid li jekk aħna ħanattwaw l-attività, jekk aħna ħnirriskjaw flusna, jekk aħna ħammorru nilabu f'ambjent li hu liċenzjat. U mhux biss liċenzjat, imma wkollu sigur. Hemm mod, pereżempju, jien naf jekk għandna ħwienet imserdin ma' Malta, jekk għandna gazino, okej, ovvja, u mal-liċenzjati għaliex l-awtorità tagħmel ħafna xogħol iddur mat-toroq kollha ta' Malta u tiċċekkja dal-affarijiet. Imma online ma tantx forsi wieħed jista' jkollu daqshekk kontroll. Ma nafx, hemm xi mod jew tistax tirrispondini li jekk jiena dħalt f'gazino online ma' gazino ġewwa l-Amerika, naf li dak il-gazino għandu liċenza hemm xi ħaġa li jien nista' naraf. Iva, normalment li jekk meta inti tidħol fuq il-website tal-lob, jekk tinżel isfel fl-aħħar tal-website, jekk tiscrollja l-isfel fil-website, inti jkollok il-license number mal-awtorità Maltija għall-lob. Normalment tkun imniżla fejn ikun hemm il-website tagħna www.rgf.org.mt. Jiġifieri iva, huwa issuġġerit li meta inti tidħol tilab ġo gaming website partikolari, inti tiscrollja l-isfel u jkollok il-license number miktuba isfel mal-Malta Gaming Authority. Fejn hemmhekk isserraħ rasek li jisma' jiena qed nilab f'ambjent liċenzjat, jiena qed nilab f'ambjent sigur. L-operatur tal-lob huwa importanti wkoll li jipprovdi barra għodda ta' responsabilità, nista' ngħid parti mill-lodot ta' responsabilità, is-servizz ta' esklużjoni, George, fejn persuna jiddeċiedi li minn dik il-website partikolari għal xi raġuni oħra irid jeskludi lilu nnifsu. Importanti immens li jekk il-persuna teskludi lilu nnifisha ma' website partikolari, importanti li l-operatur iżomm mal-kelma ma jibaċ korrespondenza via email biex iħajjar lill-persuna biex jilab u l-importanti li l-operatur jimxi ma' xewqat tal-ġukatur. Għax inkella, George, ikunu qegħdin jinkisru l-obbligi li hu marbut mal-liċenzja wkoll. Isma' fil-bidu semmejt li gaming u gambling. X'inhi differenza? Importanti. Mela, illum il-ġurnata nisimgħuhom ħafna. Dawn il-kliem u xi kultant inħawdu bejn kelma u oħra. Meta għandek gambling huwa dak li bil-Malti nsejħulu lob tal-azzard. Meta inti qed tirriskja flusek
bit-tama li terbaħ ammont ikbar minn dak li inti jirriskjajt. Meta tajt tal-azzar, ġifir ma jkunx bil-permess li Le. jsir. Jew jista' jsir Inti qed tirriskja flusek, ġifieri inti ħriġt ammont, xtrajt biljett, labt logħba l-kazino, labt session fuq slot machine, tfajt il-flus, qed tirriskja flusek, tista' ma tieħu xejn lura George. Għalhekk ir-riskju. Imma tista' tieħu wkoll. Ġifieri il-ċans tar-rebħ qiegħed hemm għal kulħadd. Dak huwa dak li nsejħulu gambling, dak li nsejħulu lob tal-azzard. Issa, importanti li niddefinixxu bejn land-based gambling parlors, dawk il-casinos, swali tal-lob, ħwienet swali tat-tombla, ħwienet tal-lob, li huma mibnijin fuq l-art biex niftehmu, u id-dinja online, id-dinja virtuali. Mela għandek gambling, meta aħna nkun qegħdin nitkellmu fuq iGaming, nisimgħuha ħafna hemm barra. Il-kelma iGaming mhux xejn ħlief lob tal-azzard flok jintlab f'kazino mibni fuq l-art, jintlab f'kazino mibni fid-dinja virtuali, fuq website. Mela għandek il-gambling, għandek il-iGaming, u l-lum il-ġurnata li nsejħulu wkoll gaming, għanna il-lob virtuali, George, għanna dak li nsejħulu bl-Inglis console gaming li huwa popolari immens ma' kull età, imma huwa l-aktar popolari ma' l-etajiet żgħar tagħna. Importanti li nifmu it-teknoloġija dejjem qed tevolvi u il-dinja tal-lob tal-azzard, ir-riskju li huwa marbut mal-lob tal-azzard illum il-ġurnata tajjeb li nifmu li qiegħed jinfiltra bil-mod il-mod ukoll fil-console gaming illum il-ġurnata. George, nsemmu loot boxes. Per eżempju, loot boxes x'inhuma? Skins gambling. Meta inti qiegħed tilab logħba partikolari, logħba virtuali partikolari u qiegħed f'livell u inti titissaħħaħ il-karattru tiegħek jew inkella tilab logħba sportiva virtuali u titissaħħaħ it-tim tiegħek bi plejer partikolari. Illum il-ġurnata għandek il-faċilità li tonfoq il-flus bit-tama li dik il-loot box, dik il-card partikolari tatik dak li tixtieq. Tista' ittik dak li tixtieq u tista' m'attik xejn. Jiġifieri ir-riskju tal-riskju finanzjarju qed jidħol ukoll bil-mod il-mod fid-dinja tal-console gaming. Din tinkwetani ftit, għaliex inti semmejt dan it-tip tal-lob u jiena nara ħafna tfal etajiet żgħar 8 snin, 6 snin anki bit-tablet f'idejhom qed jilagħbu din-logħba u ġieli kont xi kafetterja tisma' t-tifel ma' ħallas li €2, ħallitini aktar ħajjiet, etc. U tara l-għom tuk. Imma let nħajru tfal minn jinnaf minn issa 6 snin. L-lum qed jagħmilha €2. Ġieli smajt kbar li f'lejla nefqu €100 fuq logħba. Issa dan mhux ġo kazino u dan ma ħajjirbħu xejn. Ħajjirbħu is-sodisfazzjon li jisma' inti minn stage 1 b'din il-€100 wasalt stage 10 biex għadha filgħodu tqum u tiftaħar forsi ma' sħabek li jisma' jiena nexxi li nagħmel l-stages kollha. Min eta żgħira ma nafx. Ma nafx x'inhu l-parir tagħkom. Il-concern tiegħek huwa concern ġust u ta' wieħed għandu jifmu. U hija concern ta' ħafna ġenituri hemm barra fil-fatti. Jiena nħobb nitkellem, George, li importanti ħafna li fejn tidħol l-attività tal-lob virtuali fost it-tfal tagħna għandu ikun hemm il-bilanċ. Importanti. Jekk hemm mod jekk it-tifel tiegħek qed jiġi ta' sikwit jitolbok il-flus għall-logħba virtuali partikolari u hemm mod jekk aħna għandna ftehim mat-tfal tagħna li jekk imorru tajjeb fl-eżamijiet jew inkella ikunu ejja ngħidu hekk of a good behavior
bħala nużaw l-lotja tal-flus tagħna li tfal tagħna bħala a reward scheme dik hija ħaġa oħra. Jiġifieri importanti li number one fejn jidħol l-lob virtwali fost it-tfal naraw li qegħdin jilagħbu lob George tal-età tagħhom. Dik hija ħaġa. Irridu nifhmu wkoll li l-lob virtwali fost it-tfal għandu ħafna pożittiv. Inti għandek l-edukazzjoni, inti għandek it-tfal li qegħdin jużaw l-intellett tagħhom iħaddmu l-fine motor skills, hand-to-eye coordination, granted. Imma bħal kollox fil-ħajja, l-ewwel ħaġa aħna bħala ġenituri rridu nifhmu x'jistgħu jkunu reperkussjonijiet. Il-lob virtwali b'mod eċċessiv, George, hija attività sedentarja, x'jiġifieri? Attività sedentarja tfisser li inti qed tilab bil-qiegħda fuq siġġu jew bil-qiegħda fuq is-sufan għal ħin twil. Normalment, meta inti ma tħaddimx ġismek għal ħin twil, ma tagħmilx eżerċizzju fiżiku, problema, eċċessività iġġib problema oħra, problemi ta' dieta, problemi ta' self-esteem, nisimgħu wkoll problemi ta' depressjoni, etc. Allora rridu npoġġu madwar mejda u nitkellmu ma' tfal tagħna, ovvjament rridu ngħadru u nifhmu l-etajiet ta' tfal tagħna u nilħu kompromess, George, nilħu kompromess f'kemm ħin it-tfal tagħna fil-ġimgħa għandhom jattwaw l-attività, barra minn kemm ħin irridu noqogħdu attenti li dak il-ħin ma naqgħux għall-eċċessività u kemm jista' jkun jekk ħajintefqu xi flus bil-kunsens tagħna irridu nużawha bħala a reward scheme. Jiġifieri jekk inti tmur tajjeb fl-eżamijiet, jekk inti taġixxi b'mod korrett, jekk inti tikkopra tgħin fix-xogħol tad-dar, eċċetera, hemmhekk jiena ħanejnek jiena. U importanti George ukoll fejn jidħol il-lob virtwali, importanti ħafna li anke l-ġenituri jieħdu sehem fil-logħba virtwali ma' tfal, xi kultant tgħid mela jiena għandi ċans u jiena niddejjaq nilgħab dawn il-logħb ma' tfal ta' le kemm jista' jkun idu nagħmlu daqsxejn sforz għax tiskanta kemm tfisser għat-tfal tagħna meta nilagħbu logħba virtwali favorita tagħhom flimkien magħhom. U fl-istess ħin nżommu daqsxejn għajnejna miftuħin x'tip ta' attività online it-tfal tagħna qegħdin jattwaw. Ma' min qed jitkellmu? Hemm xi tip ta' cyberbullying fin-nofs? U jekk hemm cyberbullying, it-tifel tiegħi, it-tifla tiegħi huma mal-min ta' kif iridu jikkomunikawha, x'tip ta' għajnuna hemm minn barra. Jiġifieri f'kollox George, jekk hux logħb tal-azzard, jekk hux logħb virtwali, anything fil-ħajja, kemm jista' jkun nieħdu l-pożittiv. U kemm jista' jkun narfu in-negattiv u nipprevenuh. Importanti jimmiss. Issa, immur daqsxejn lura għall-mistoqsija oriġinali tiegħek, George. Il-Fondazzjoni Lob Responsabbli għandha diversi għanijiet fis-soċjetà. L-ewwel ħaġa, il-Fondazzjoni temmen li hemm bżonn ta' iżjed għarfien hemm barra permezz ta' iżjed kampanji edukattivi immirati l-aktar għal pubbliku in ġenerali, every age bracket. Irridu nkomplu insaħħu r-riċerka kemm fil-logħb tal-azzard għaw Malta u kemm fil-logħb virtwali, fil-konsum tal-logħb virtwali u l-logħb tal-azzard f'pajjiżna. Inkomplu nsaħħu r-riċerka. Irridu wkoll, George, inkomplu bħala fondazzjoni nappoġġjaw organizzazzjonijiet hemm barra li jipprovdu alternattivi għall-eċċessività, issa jekk mhix alternattivi mużikali, alternattivi sportivi, kulturali. Irridu naraw. Importanti li ikun hemm dik l-alternattiva għall-vizzju, għall-eċċessività. U l-aktar ħaġa importanti li l-fondazzjoni tkompli tkun ta' spalla għal min ir-responsabilità, George. Ma tibqax tottalih. Mela tajb li nfakkar ftit il-dawk li tiseguna li qegħdin jaraw anke n-numri fejn il-helpline fejn wieħed jista' ukoll iċempel għal l-għajnuna. Isma'
Sigurtat qed inħoss li qed nitkellmu naqra fin-negattiv biss. Nixtieq naqelbu ftit. Ħażin nagħmlu, Għax aħna maħniex ngħidu li l-lob huwa ħażin. Ekku. Jiena ħanitkellem fuqi. Għaliex jiena dawk li jseguni jafu li jiena m'għandix ħajta firsieni. Jiena wieħed li ġieli mort kazino, għaliex nirraġuna li meta għandi waħda kera fuqi, Sewa. mort u żvogajt ma' magna, tajjeb, flok mort ġobar palma jagħmlu ħafna u tieħu 4 drinks. Imma jrid ikun hemm il-kontroll. Aħna fuq dak li qegħdin nitkellmu li jekk jiena niflaħ nilab 100 euro, ma mhux nilab 200. Jew aktar qar minn hekk li labt il-200 u f'dawn l-inħaw insib il xi ħadd li nista' nieħu flus minn għandu li dan jista' jżomm li jimax u hemmhekk aħna dak il-messaġġ li jridu waslu ġifieri li xi ħadd jinnaf darba f'xahar, darba f'xahrejn, darba fi 3 xhur. U r-raġel il-mara ħbieb mortu kazino, ħattu drink minn hemm, jinnaf ħrixt minn hemmhekk u tajt ara 100 euro nfaqt, 200 euro nfaqt. Okej, li kieku mort f'dik il-lejla tikol f'restorant ma' grupp ta' ħbieb bix-xorb, bl-imbit, eċetera, ħadhom fuqhom. U ħrixt minn hemm forsi rilassat. L-importanti li ma ħrixt mill-kazino jew mill-ħanut tal-lob indannat aktar mill-li tħalt. Għax hemmhekk jekk tmur indannat, ħat titlef rasek, xin taħroġ barra ħat titlef aktar rasek. Ġifir dak il-messaġġ nixtiequ waslu. Ekku, semmejt inti, George, kontroll. Qegħdin fix-xahar, barra li qegħdin fix-xahar tal-elezzjonijiet, eċċetera, qegħdin fix-xahar ta' attività sportiva Ewropea l-Euro 2024. Issa ġejjin dawk naqra iktar kartuna iktar lob. Ekku, proset. Ma fija xejn ħażin, jiena naf ħafna nies li mhux biss jieħdu pjaċir jaraw il-futbol fuq l-iskrin, imma wkoll jipparteċipaw. Dik nagħmilha wkoll jien xi kultant. Ekku. Jekk għandi xi lejla tibda tisħana jiena minix tas-sajf. U li ngħid nitfa' 5 euro li jirbaħ dak it-tim, jew l-iktar li toġobni naqta l-iskor. U tħossok parti mill-logħba jien ngħidu kif inhi. Imma labt 5 euro, ma mhux nilab 100 li m'għandix minn fejn inħallas dik il-100. Ekku, ma fiha xejn ħażin, George, ġifieri li inti tħossok parti mill-attività sportiva billi tilab kollox taħt kontroll ma fiha xejn ħażin. Aħna hawnhekk qegħdin niġbdu ftit l-attenzjoni li jekk inti se tiżgarra u normalment min jiżgarra bil-kbir, hemmhekk ħadbati diversi reperkussjonijiet il-lob tal-azzard għandu ħafna konnessjonijiet pożittivi miegħu itik li inti tinteraktja man-nies. Ftit insemmuha hemm barra ħafna anzjani jilagħbu t-tombla biex jintaqgħu ma' sħabhom biex jgħidu kelma waqt l-attività. Qed isemmi t-tombla. Din oħra, din kontrajt studju li sar minn Università tal-Amerika. Li pereżempju l-anzjani meta taqbes ċertu età u li tmur tilab it-tombla jgħin biex tbet mill-kondizzjoni ta' demenzja, per eżempju, jiġifieri hemm kondizzjonijiet tajbin. Issa l-istess, aħna maħniex ħanajdulkom, tmurx it-tombla, għax it-tombla, imma jekk mort it-tombla u jien għandi pensjoni 400, f'dik il-ġimgħa ma għadni diħla l-pensjoni ma nilabx l-400, dak huwa l-messaġġ tagħna, ġifieri li tmur tilab ġok li jiswa 5 euro, 10 euro, organizza l-kappillan, il-gazin tal-banda, qed tuħu pjaċir. U għattejn. Ekku, u rridu nkunu proactive, George, fis-sens li irrid nara kemm għandi paga fix-xahar u jiena nqassam il-finanzi tiegħi bħalma nagħmlu fil-ħajja fir-rutini tagħna ta' kuljum. Jiġifieri, jekk jien għandi budget ta' ammont, jekk jien għandi pensjoni ta' ammont, u jiena nista' nirriserva parti minn dik il-paga, parti minn dik il-pensjoni għall-attività li jiena tant inħobb. Ma fija xejn ħażin. Bħalma nagħmlu għall-ikel. Ekku. Ma jfissirx li għax għandi 200 euro mort su supermarket u kull ma rajt xtrajtu, infaqthom il-200. Ħanejlek George, l-eċċessività f'kollox hija ħażin. Kemm fuq kollox li aħna nagħmlu f'ħajjitna. Jiġifieri inti semmejt l-ikel. Jekk aħna nkunu eċċessivi fid-dieti tagħna. Ħażin. Jekk aħna nkunu eċċessivi
fix-xogħol tagħna. Ħażin. Ekku. Jekk nkunu eċċessivi fil-delizzji tagħna. Ħażin ukoll. Jiġifieri fejn tidħol kull esperjenza umana irridu nkunu bilanċjati. Irrid ikun hemm kontroll. Mhux fl-attività tal-lob tal-azzard biss, imma f'kollox. Fit-tipjib, fit-teħid tal-alkohol tagħna, fid-dieti tagħna, fl-istudju tagħna. Għana nisimgħu f'każijiet fejn ikun hemm eċċessività ta' studju fost it-tfal. L-istess, George, jiġifieri għandek ġimma ma joħroġ mill-kamra tiegħu kważi biex jiekol. Isma' bħalma fil-lob minn qabad il-vizzu tal-lob jinnaf kommettew suwiċidu anka studenti saru, ġifieri ma ħanix ngħidu f'kollox huwa ħażin, kollox huwa tajjeb li jkun hemm kontroll. L-eċċessività normalment iġġib mumenti ta' dwejjaq, iġġib mumenti ta' depressjoni u dawk il-mumenti ta' depressjoni sfortunatament ma nafux għal xiex iwaslu ulterjament. Jiġifieri irridu nipprevenu, irridu nżommu kollox ta' kontroll, irridu nżommu kollox ibbilanċjat, nitkellmu ma ta' madwarna, importanti George. Aħna qegħdin normalment il-fondazzjoni titkellem fuq min jaqaf reperkussjonijiet, fuq min ikun ivvizzjat. Imma tajjeb li nitkellmu wkoll fuq il-persuni tal-madwar. Kemm ibatu, kemm ukoll ikollhom bżonn is-sapport. Hemm il-fundazzjoni għandha għajnuna mela ħalli impoġġi stampa li issa wkoll wasalna biex nagħlqu kemm jista' jkun dal-messaġġ jasal. Tinsewx nerġa' nirrepeti qegħdin taraw il-helpline jekk għandkom bżonn għajnuna dejjem ċemplu nerġa' nagħmilha ċara bħalma għamilta fil-bidu fin-nofs u anke sar l-aħħar ma aħna ngħidu lil ħadd tmurx tilab, qegħdin ngħidulek li meta tmur tilab jekk tiflaħ 10 euro tmurx tilab 20, ilab 10. Ħalli ġimgħa jgħaddu u dik l-10 euro baqgħet għandek u titmur tirrilassa ftit. U zaħħa, imma jekk tista' tilab 10 għax dak jiflaħ il-but tiegħek ilab 10. Il-fundazzjoni tagħti għajnuna mela jien li qed nilab u qed nilab b'ammont kbir, qed indur għall-paga tal-mara, forsi għandi tfal jaħdmu tindur għalihom ukoll, nisa ħabtu wara l-bieb għax jridu jiġbru il-flus. Jiena ġennint il-mara u ġennint it-tfal. Insa li barra l-issa. Il-fondazzjoni hemm għajnuna għal dil-familja, għal-mara u t-tfal tagħha? Il-fondazzjoni tipprovdi. Issa tista' tkun bil-kontra, tista' tkun għax ġieli smajna n-nisa li għandhom il-vizzu tal-lob u r-raġel qasaf xini magna, per eżempju, taħalli ma nitfawux fuq l-irġil biss din, għax mhux ħaġa tal-irġil. Ħa nagħmlu xi ħaġa ċara mill-ewwel. Jekk jiena ħanitkellem fuqi, ninduna li l-partner tiegħi għaddej mill-vizzju tal-lob tal-azzard. Normalment ninduna meta l-partner tiegħi tkun waslet dara mal-ħajt, finanzjarjament, nibda nipprova nifhem għaliex tajjeb li ngħidu li tkun sitwazzjoni kemm xejn diffiċli. George, għax il-lob tal-azzard hija kundizzjoni il-vizzju l-vizzjat jaħbih, ejja ngħidu hekk. Mhux bħal vizzju tat-tipjib, mhux bħal vizzju tal-alkohol fejn inti għandek riperkussjonijiet fiżiċi. Il-lob tal-azzard m'għandekx riperkussjonijiet fiżiċi, allura huwa faċli ħafna l-vizzjat li jaħbih. Permezz ta' gideb, permezz li jiċħad, jinnega. Allura meta l-persuna tal-madwar tinduna, hija sitwazzjoni xejn faċli. Ġifieri l-importanti li kemm jista' jkun nżommu l-kalma, George fejn nistgħu nżommu għall-kalma, reperkussjonijiet finanzjarji mhumiex ħajitilqu at a click of a finger. Sfortunatament il-vizzju tal-lob tal-azzard jorbot miegħu wkoll l-użura li hija karba soċjali llum il-ġurnata. Jiġifieri rridu impoġġu kollox taħt kuntest. Jekk jien għandu ngħid il-partner tiegħi jitbati mill-vizzju tal-lob tal-azzard, importanti li inġeluh jaċċetta jekk nistgħu nitkellmu miegħu
li għandu problema u jrid jaċċetta li għandu bżonn is-support. Normalment iċemplunna l-fondazzjoni u jgħidunnax il-partner tiegħi għaddej mill-vizzju tal-lob tal-azzart, għandu bżonn is-support, ejja nagħmlu appuntament magħkom kif u x'fatt. Imma l-partner ma jridx. Imma intom bħala fundazzjoni li dil-persuna li ċemplet. Ittu għaparir jisma kif għandha timxi miegħu sakemm tikkonvinċih. Kif aħna nipprovdu support anke face jew jikkonvinċija. Sewa, anke face to face permezz ta' social worker tagħna. Ma' min ikun ivvizzjat iva nipprovdu wkoll mal-persuni tal-madwar jekk ikun hemm bżonn. U mhux hekk biss aħna nħeġġu b'mod speċjali fejn ikun hemm każijiet li jkunu daqsxejn speċjali ejja ngħiduha kif inhi. Li jkun hemm ukoll għajnuna professjonali minn barra, George. Jekk hemm bżonn ta' counselors, jekk hemm bżonn ta' psikologu, psikjatra. Jiġifieri hawnhekk importanti li ngħaddi l-messaġġ, George, li fejn jidħol support, anke fejn jidħol għarfien, irrid ikun hemm ftehim bejn l-entitajiet kollha. Huwa kollox segret ukoll. Ġifieri id-diskussjonijiet li jsiru fil-fondazzjoni. Jekk ġejjin għandkom mhux se toħorġu tajdu George jitlob lajnuna u George nefaq bla dubju 20,000 euro fil-lob. Il-konfidenzjalità hija assoluta sarħu raskom, imma hawnhekk nixtieq ngħaddi l-messaġġ li huwa id-dover tal-fondazzjoni li taħdem id fit ma' kull entità, ma' kull operatur tal-lob, mal-entità regolatorja, mal-istat, mal-individwi per se, biex kemm jista' jkun insaħħu l-għarfien u insaħħu is-support li aħna nagħtu lejn dawn l-individwi. Nisimgħu b'ħafna każijiet, George. Importanti li jekk ma ddejt l-ebda messaġġ illum ngħaddi dan li kif dejjem nirrepeti id-dawl fl-aħħar tal-mina dejjem qiegħed hemmhekk. Il-proċess tal-irkupru mhuwiex proċess faċli, mhuwiex proċess ta' millum għal-għada. Normalment persuna jista' jagħti l-każ li tkun għaddejja tajjeb u taqa' relapse, jiġifieri terġa' tiżgarra. Dan bħal xi ħadd li huwa alkoholiku jew jabbuża bid-drog, jiġifieri. Mi faċli xejn għal persuni tal-madwar għax trid tkun paċenzjuża, imma importanti li mhux biss aħna bħala fondazzjoni, mhux biss l-entitajiet, l-operaturi, l-istat nipprovdu s-support imma jrid ikun hemm support intern ukoll fil-familja. Fil-familja kulħadd uman. Dak naħseb huwa importanti aktar minn tal-professjonisti. Ekku, kulħadd uman, kulħadd jiżbalja, ħadd mu ta' wara l-muntanji. L-importanti li min jaqaf l-iżball irrid jerġa' iqum fuq saqaj. Isma' kejn jiena dejjem ngħid, jiena naħdem nintaqa' ma' dawn in-nies fix-xogħol tiegħi, nintaqa' ma' min huwa alkoholiku, u l-familji tagħhom dejjem hekk ngħidilhom, jgħidhom isma' kulħadd għandu vizzju. Ekku. U x'inhu huwa vizzju? Jien naf hawn min għandu vizzju li jara t-televiġin u ma jqomx minn qoddiemu u jista' mhux it-tifel xi kultant jintilef jew it-tifla tibki għal botil, qed nitkellem fuq irġiel u nisa. Kulħadd għandu vizzju, hawn min għandu l-irġiel, hawn min għandu vizzju li ma jitlefx logħba il-ħadd jibdilek mill-11 ta' filgħodu sa' 6 ta' flaxija għal ground u l-familja tad-dar. Kulħadd għandu vizzju. Issa hemm vizzji li tista' b'xi mod tikkontrollaw ta' wiġhom ftit, hemm vizzi oħra li bil-fors trid tlajnuna, ġifieri tgħidlix li qed tonfoq 1,000 euro kuljum fil-logħob u tgħidlu le da xahar id-dieħel nieqaf għax inti ħadd qafatt. Ġifieri nitalmu ħafna suġġetti l-iskola u l-esperjenza tittallimna ħafna, George. Imma sfortunatament ma nitalmux l-arti tal-bilanċ. Ħadd ma jallimielek, l-esperjenza tallimielek. Importanti ħafna il-bilanċ li ma nkunux eċċessivi, li nżommu l-kontroll ta' emilna u ngawdu l-pjaċiri tal-ħajja li xle, George. Mhux hekk. U kif għadna kemm il-darba anke waqt dawn il-35 minuta li għaddew li aħna maħniex ngħidulkom isma' tmurx kazino, tmurx it-tombla, tmurx ġoħanu tal-lob, qed ngħidulek isma' jekk ħadd tmur, ikkontrolla. Ara l-flus li għandek, ara l-budget tiegħek, qassam
għajt isma' jiena għadha diħla il-pensjoni, għadha diħla l-paga issa, għandi bżonn 100 euro biex nħallas id-dawl, 200 euro biex nagħmel ix-xirja, għandi dil 100 euro li nista' nqasamha matul ix-xahar biex jiena mmur nieħu l-iżvok tiegħi tombla, gazino, etc. U m'hemmx għalfej George tkun wasalt f'qiegħ tal-bir biex iċċempel fuq il-linja ta' sapport nazzjonali tagħna 1777, imma tista' tuża wkoll is-servizzi tagħna anke iċċemplinna forsi għal xi parir. Lek, u dak kont se ngħidlek kont se nsaqsilek u ħanalaq bija, ġifieri forsi dak li jkun qed jarana jgħid isma' ma dofina fix-xahar qed nonfoq 200 euro fil-lob. ħanċempel tista' ċempel u isma' jgħidulek isma' forsi jgħida naqa' triq naqa' mawġa, dritta naqra flok 200 għalat jirnixrek x'niżilhom għal 150 għax bil-paga l għandek jista' jkun li tasal hekk għax kultant ikonna affarijiet f'moħħna li ma jiġunix u mbagħad meta jinqalab ikunu tolejt. Grazzi ħafna kej. Grazzi lilek, George, kien ta' pjaċira li. U ħafna tiegħi li wassalna din l-informazzjoni il dawk li qegħdin isegwuna, nfakkarkom li tistgħu tagħmlu kuntatt magħna, illum se nħallija open il-kompetizzjoni. Allura ibatulna l-kummenti tagħkom fuq 9812-7676-9812-7676 jekk qed issegwuna fuq Smash Television, jekk qed issegwuna fuq il-medja soċjali, tistgħu tibatu fuq il-WhatsApp tagħna u anke tistgħu fil-kumment tibatulna wkoll tidħlu biċ-ċans li tirbħu diversi regali fosthom il-50 euro voucher li jissarraf minn il-Merkanti Restaurant fis-suq tal-Belt. Grazzi ħafna li kontu miegħi bħallum ġimgħa b'aktar mistiedna. Dal-podcast ġie miġġub lilkom minn SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Merkanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbu della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,